Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Inti tħobb tmur l-iskola? L-iskola tista' titgħallem ħafna affarijiet interessanti u sbieħ. U tista' tagħmel ħafna ħbieb ukoll. Fl-iskola niltaqgħu ma' ħafna għalliema. Inti x'jisimha l-għalliema tiegħek? L-għalliema tuħsib it-tfal tal-klassi, tgħallem ħafna suġġetti differenti u tipprepara attivitajiet interessanti. Allura, liema l-iktar attivitajiet li tieħu pjaċir tagħmel inti? Forsi tuħu pjaċir tagħmel xi esperiment? Jew tuħu pjaċir taqra? Jew inkella tuħu pjaċir meta l-għalliema taqralkom xi ktieb sabiħ. Mbagħad, waqt ħin il-break, l-għalliema tara li ħadd ma jweġġa'. U meta jsir il-ħin għad-dar, l-għalliema tara li kulħadd joħroġ b'mod sigur mill-iskola. Aktar kmieni din il-ġimgħa, tetu jiżloq minn fuq is-sellum u joħodha l-isfel. Jispiċċaw ikollhom iċibu l-ambulanza u jkollu jmur sal-isptar biex jagħmlulu l-ġibs ma' saqaħ u faxxa ma' rasu. Immissa jinsab lura d-dar u qed jistrieħ fis-sodda tiegħu. Żiżi u sħabha qed jagħmlu minn kollox biex iduru bih u jgħinuh fli jkollu bżonn. Sakemm ifiq sew, tetu ma jistax imur skola u qas joħroġ jilgħab ma' sħabu, però ma jaqbilx li jaqta' lura mill-iskola. L-għalliema tiegħu, Mistina, qed tibatlu xi xogħol tad-dar ma' sħabu tal-klassi sabiex jista' jibqa' jitgħallem xorta waħda mid-dar. Żiżi qed tgħinu biex jagħmel it-taħriġ li qed tibatlu Mistina. Tetu qed jipprattika kif jikteb in-numri u l-ittri. U wara għandu taħriġ ieħor li fih irid jimla dawn il-forom bil-kulur. Tetu jixtieq li jfittex jgħaddilu biex ikun jista' jmur lura fil-klassi ta' Mistina. Kemm jieħu gost jitgħallem ma' Mistina? U Mistina se tieħu gost ukoll la terġa' tara lil tetu u jgħidilha li tgħid kemm prattika u qara kotba. Min jaf x'ġenni kollok biex tmur l-iskola, U żgur! Min jaf kemm għandek ħbieb. Allura, tiegħek x'kolor l-uniformi? Jew blu? Jew isfar? Ħannara jgħidli x'kulur. Tajjeb. Kont taf l-iskejjel u kulleġġi differenti għandhom uniformi ta' disin u kulur differenti. Ara, litra x qed tfakkarni f'xi ħadd li jsuq l-itfal lejn u lura mill-iskola. Ekku, ix-xufier. Ħafna tfal imorru lejn l-iskola u lura d-dar bil-van. Inti kif tasal u titlaq mill-iskola? Bil-mixi? Bil-karozza? Jo bil-van. Ix-xufier juħsib li tfal li jkunu fil-van miegħu. Jara wkoll li wassalhom id-dar b'mod sigur. U kmieni fil-ħodu l-għada jerġa' jgħaddi għalihom biex iwassalhom mill-ġdid lejn l-iskola. Emmu! Ċaw xufier! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.